Donnul fil-Partit Nazzjonalista ħadd mukom du jwieġeb dwar l-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe. Lanqas Michael Fenekadami, ħul viċi kap li wara li tkeċċew qatt kbir ta' ħaddiema spiċċa impjegat tad-dar ċentrali. Beppe Fenekadami għandu l-legalitajiet f'Audi Z u l-ex-Prim Ministru Lorenz Gonzi taħ permess ikabbar il-palazz meta rrifjuta talba ta' oħrajn. F'inqas ta' tweġibiet minn Beppe Fenekadami provajna nistaqsu lill-eks sindku ta' Birkirkara. Nistaqsik f'tim-mistoqsijiet fuq Hulk. Nistaqsik f'tim-mistoqsijiet fuq Hulk jekk għamilx sew. Iżda bit-tieqam tellakin u bit-tieqam tellabaqa. Wara kollox ħal eżempju tal-kap tiegħu li s-sibt ukoll inħeba wara t-tieqa tal-karozza. Għandek x-diffikultà tweġibni? Jekk issa jneħħel il-legalitajiet Hulk mid-dar. Taħseb li għandu jerfa' responsabilità?